21 ta' frar 2011. Gaddafi għadu fil-kontroll totali tal-Libja. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jirċievi telefonata. U f'daqqa waħda waslet l-informazzjoni li l-lendjaw ġewwa l-airport tagħna ta' Ħalluqa żewġ Mirage Jets. U jien malli waslet l-informazzjoni għattilhom imma l-lendjaw kif, tajnihom il-permess, kif tfaċċaw minn l-imkien daw. U bdiet ħirġa l-istorja. Lat erojku, irrid ngħidlu ta' daw iż-żewġ piloti. Illum komdu ngħidu għax imma ninsew li dan dalat tagħmluh 4 ijiem biss wara li faqqat ir-rivoluzzjoni, daw kellhom kuraġġ enormi, daw eroj għall-poplu tagħhom. Fil-Libja aħna ltqajna maż-żewġ piloti u l-familji tagħhom. Palissa qiegħed bejn iż-żewġ piloti li għall-Libjani aħna li qegħdin hawn nista' ngħidilkom li huma l-eroj. Wieħed minnhom qalli aħna kellna ordni li mmorru nattakkaw dan raħal ta' 1300 ruħ, nisplodu il-missili fuq ir-raħal u mbagħad inħallu l-arjuplan jikkrexja biex żgur inkunu anke qtilna n-nies billi l-arjuplan jikkrexja għal aħna noħorġu bil-paraxut u l-arjuplan ħallu jikkrexja fuq in-nies. Di l-ordni li kellhom da x'qalli wieħed minn daż-żewġ piloti. Fil-Libja l-piloti jgħiduli li qabel ma telqu kienu diġà ftehmu li mhux se jobdu l-ordnijiet u jaħarbu lejn Malta. We decided before me and my friend from ground before the flying that we are not going to kill any people. Jgħiduli li flajru jibdew jikkomunikaw ma' xulxin u jtiru fil-baxx ħafna biex jintilfu mir-radar Libjan. 250 feet IGL. Il-piloti jinżlu Malta. Id-deċiżjoni tagħna kienet ċara, dawn it-tnejn min-nies se jkollhom il-protezzjoni assoluta ta' pajjiżna. Gaddafi issa jrid l-ajruplani u l-piloti lura. Issa wieħed irid jifhem għaliex, għax wara sirt naf l-istorja, illi l-attakki li kienu saru fuq l-Air Force Libjan kienu kisrulhom l-arjuplani kollha. U kien fadlilhom biss, inkluż daw iż-żewġ arjuplani, xi 4 jew 5. Ġifieri f'Malta kellna nofs l-Air Force Libjana, daw iż-żewġ arjuplani kienu prattikament nofs l-Air Force Libjana li kellu Gaddafi. U allura kienu disprati li joħduhom lura daw biex jużawhom naturalment fil-kamp battalja li kellu. Sa dan it-tant ajruplan tal-Air Malta, mimli Maltin, jinsaf l-ajruport ta' Tripli kontrollat minn Gaddafi. U l-messaġġi li bdew ġejjin ibatunna l-arjuplani lura biex aħna nkunu nistgħu nħallu l-Air Malta jitlaq minn hawn. Aħna bdejna dak il-ħin ngħidulhom le, l-piloti qegħdin hawnhekk, ma nistgħux inħalluhom dan, rridu għandhom il-protezzjoni kollha tagħna. Aħna din il-pożizzjoni tagħna, l-arjuplan tal-Air Malta m'għandux jaqsam xejn, irridu ejja u ħalli nkomplu nitkellmu, naraw daqsxejn. U iktar kemm beda dej il-ħin l-arjuplan mbagħad tħalla jitlaq minn hemmhekk. Imma fil-Libja hemm ukoll il-ħaddiema Maltin. Paniku sħiħ f'pajjiżna biex jiġu lura. Bil-familji jċemplunna x'ħajjiġri mir-raġel, x'ħajjiġri mit-tifel u dar affarijiet kollha. U l-iktar mod effiċenti biex inġibuhom lura Malta kienet l-Air Malta u jiena nitkellem ma tal-Air Malta tnilhom isma'. Nirriskjaw arjuplan? Ir-riskju jittieħed. Ammirajt il-kuraġġ tal-piloti, ammirajt il-kuraġġ tal-kru tan-nies kollha li marru fuq l-arjuplan tal-Air Malta għax kienu jafu ir-riskju imma ma beżawx imorru għalih. Ir-riskju tal-piloti li ma jobdux ordnijiet ta' Gaddafi u jiġu f'Malta kien kbir ukoll. Fil-Libja il-familji tagħhom kienu fil-periklu. We forget anything, all things, even our family. Tajdilna t-tifla ta' wieħed mill-piloti. When father go to Malta, come crying and very fair and big problem. L-istorja ma waqfitx hemm imma għaliex ftit wara kien hemm l-istorja ta' 3 soldati Olandiżi. Jien sirt naf li kien hemm 3 soldati Olandiżi maqbudin ġo desert mill-forzi ta' Gaddafi. U ġejt mitlub nipprova nintervjeni ħalli nsalvhom. Kellimtu ċempilt jien direttament il-Prim Ministru Libjan u għatlu smatlu għaw daw 3 soldati Olandiżi li ġew hemmhekk mhux biex jattakkawkom imma biex isalvaw Olandiżi u joħorġuhom mill-Libja. U daw innoċenti għalfejn qed iżommuhom jekk intom tridu vera twaslu messaġġ pożittiv, daw itilquhom. U daġġi lura għalli isma' għalli iva lesti li nitilquhom però jibatunna ż-żewġ Mirages. Għatlu ma tarax għatlu le, assolutament iż-żewġ Mirages issemmihom lix. Sa dan it-tant, il-Prim Ministru infurmat li hemm ajruplan Libjan ieħor li jrid jinżel f'Malta. Waħda tidħol messaġġ qalu li isma' arjuplan
telaq mill-Libja tiġa qiegħed fl-ajru, ġej lejn Malta, qed jgħid li għandu permess biex il-Lendja, però ma jidher imkien li għandu permess. Mill-ewwel għal xi raġuni jien issuspettajt li xi ħaġa ma kienx posta. Għattilhom għajdulhom jagħtuna l-lista tal-ismijiet preċiżi. Tawna lista tal-ismijiet preċiżi u ikkomunikajna ma' xi ħadd biex jgħidulna jafux dak l-ismijiet. U malli raw minn kien ma' min ikkomunikajna xi darba qed ngħidu minnu, min kien bjat għax għallinna daw ġejjin għal-ajruplan. Hawnhekk hawn żewġ piloti, hawn żewġ inġiniera, hawn Kurunell Oli, kien ċar li huma l-ħsieb tagħhom kien li jinlandjaw u probabbilment jagħmlu sforz biex jaqdu l-ajruplani u joħduhom. Dak il-ħin ħadd id-deċiżjoni dak li stess ħadtilhom irrifjutawlhom il-permess li jinlandjaw, għajdulhom iduru lura. Sadattant anki hawn kellna ajruplan tal-Air Malta qiegħed ġo Tripoli. Il-piloti issa ilhom 7 xhur f'Malta. Gaddafi m'għadux fil-poter. Il-piloti jistgħu jitilqu lura lejn pajjiżhom. At last the time has come when you will go back home. Hawnhekk qegħdin propju nistennew il-dawn iż-żewġ piloti biex jinżlu mill-ajruplan tal-Forzi Armati. Hawn ħafna nies, ħafna familjari li ilhom ma jaraw il-dawn in-nies ix-xhur. Hawnhekk qegħdin propju nintaqgħu propju. Hello. All. Hawnhekk qed naraw in-nies li qegħdin jiffullaw jilqgħu dan il-persuna bħala eroj. Magħna il-piloti ma jistgħux jifqu jirringrazzjaw lil Malta. We are thanking the Maltese government, represented by the Dr. Lawrence Gonzi, about what he have done, because he have done a very great, grand job for us. Thank you, we appreciate that for the Maltese, and really, as I said before, Libya will be like a paradise. No one will be in this paradise if he didn't support us. And the Maltese, they were supporting us, so thank you very much, really. Meta morru għand wieħed mill-piloti, insibu li għandu 10 titfal. U dan in-neputi, li meta jikber, in-nannu żgur għandu ħafna xi rrakkuntalu. Tifla tiegħu da kif ġabitilna ritratt tal-pilota mal-Prim Ministru, u iffirmat mill-Prim Ministru meta ntaqa' magħhom.